Waħda mill-proposti l-iktar li kienet ta' interess għalina f'dan il-programm elettorali kienet il-fatt li Għawdex ser ikun dikjarat reġjun u li dan ser jiġi jimdaħħal ukoll fil-Kostituzzjoni u allura Għawdex ser ikollu ukoll il-Kumitat Reġjonali tiegħu. Rajna l-imsieħba soċjali kollha madwar il-mejda jiddiskutu, jgħidu l-opinjoni tagħhom, naħseb li hekk għandu għandha issir anke l-konsultazzjoni mal-imsieħba soċjali. Aħna min-naħa tagħna bħala UHM Voice of the Workers ressaqna proposti min-naħa tagħna, tkellimna fuq il-bżonn immedjat li l-pajjiż tagħna jindirizza l-kwestjoni tal-istituzzjonijiet, il-kroll tal-istituzzjonijiet. Il-fatt li ġie apprezzat ħafna l-MCESD bħala dialogu soċjali, l-imsieħba soċjali li jiġu aċċettati bħala parti mill-politika ġenerali hija ta' inkoraġġiment. Hemm viżjoni li wieħed irid jirranġa u jimxi fuqha. Hemm ħafna affarijiet li forsi seta' nagħta iktar attenzjoni, però jiena ċerta li milli jedna llum dawn se jiġu konsidrati. Mal-Partit Nazzjonalista konna ilna niltaqgħu b'mod regolari u involvuna b'mod ta' konsultazzjoni fid-drafting ta' dokumenti oħra li kellhom fuq suġġetti differenti. Fil-laqgħa darb'oħra kellna ċans nesprimu ruħna fuq id-dokument fuq il-manifest elettorali li aħna sibnieh li jaqbel ħafna mal-GRTU, speċjalment fejn jidħol issues ta' governanza ġusta u anka proposti għall-small businesses li l-GRTU stess proponit u li ttieħdu fid-dokument. Fosthom pereżempju insemmi tal-10% tal-businesses li hija proposta tajba ħafna li ġiet imresqa mill-Partit Nazzjonalista li l-GRTU trid li din tiġi unkebbed. Però mill-kap tal-partit għalinna li dan huwa l-ewwel pass u jikkunsidra il qudiem li jekk l-affarijiet imorru tajjeb li din tiġi unkebbed. Proposta oħra li importanti ħafna l-GRTU li aħna tlabna li titneħħa s-sisa minn fuq ħafna mill-prodotti li daħlu dal-aħħar snin. Fil-fatt diġà sar commitment li minn fuq il-kosmetiċi u minn fuq il-personal hygiene products dawn jitneħħew b'mod immedjat u dan għalinna wkoll li huwa l-ewwel pass. Huwa qal li s-sisa tiġi ristretta ħafna u nerġgħu immorru lura għal prodotti biss li huma essenzjali fis-sisa għaliex hija burokratika ħafna fuq il-businesses.